Il-bidu ta' din is-sena fisser ukoll riforma fl-għajnuna lil dawk li jieħdu l-għajnuna marbuta mal-kera. Stephen McCarthy, il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar, fissrilna kif se jirdoppja s-sussidju kif ukoll l-ammont ta' persuni li se jibbenefikaw minnu. Dik li kienet għajnuna massima ta' 83 euro fix-xahar telet għal massimu ta' 160 euro fix-xahar. Kenna ħafna klijenti li jiġu jgħidu nisma' aħna nixtiequ nikru mill-privat, imma il-kera qed tiżdied u dejjem tola. U s-sistema li għandna bħalissa nejnu aħna fil-kera min jikri bil-privat imma titla sa massimu ta' 83 euros fix-xahar, dejjem fix-xahar da. U aħna deċidejna li nejnuhom da. Il-persuni li jikkwalifikaw għal dan is-sussidju wkoll se jirdoppja. Is-sena li għaddiet jibbenefikaw 1400 u naħseb li jiżdied b'1400 oħra. Dak huwa minn din is-sena, tifhimni? U s-sistema l-antika li kien hemm spiċċat fis-sens li min kien fl-antik jibqa' jibbenefika, imma min ġej ġdid rid jidħol fis-sistema ġdida. L-irdupjar tas-sussidju huwa marbut mal-kuntratti tal-kiri biex hekk jinqataw koll abbuż filwaqt li biex aktar nies igawdu se jinfetaħ it-test tal-mezzi. Ġifieri dawk li jkollhom inkam ta' 18,000 pereżempju u issajnija għal 23,000, ġifieri xi ħadd li jaqla bi 23,000 familja wkoll jikkwalifika u lejna l-assi li jkollhom għax li jkollhom assi jew parti minn xi wirt jew parti minn garax u lejna minn 10,000 għal 23,300. Stephen McCarthy fisser kif huma diversi l-benefiċċji ta' din l-għajnuna fil-kera. U fl-istess ħin tgħin il-lista twila li hemm li taqbeż il fuq minn 3,000 għal dawk li qegħdin jistennew post u bekk huma jkunu qegħdin jgħinu lilhom infushom, aħna qegħdin ngħinu lilhom ikollhom post u jkunu indipendenti. Fl-istess ħin iż-żieda fil-kera fuq proprjetajiet tal-Awtorità tad-Djar li ddaħlet fl-2009 se tispiċċa u se jingħataw lura l-flus lil min ħallas din iż-żieda. Gvern iddeċida issa illi ma jimxix ma dik il-liġi, jiġifieri dawk in-nies li jkunu bil-kera inqas minn minimum li tatik li llum il-ġurnata telet għal xi 2 u 3 għax kull 3 snin din tola, mhux se jollilhom il-kera, mhux tal-li hekk tal-li dawk li wara 2013 li law ollitilhom il-kera, il-gvern iddeċidi li jerġa' jirriversja għall-ammont li kien qabel it-2013 qabel ma ollit minn għalija fit-2014 qabel ma ollit il-kera u jtihom refund lura ta' dik il-kera.